Għal-Gżejjer ċkejkna bħal Malta u Għawdex, il-baħar huwa riżorsa kruċjali. Wieħed iżda ma jistax jagħmel aħjar użu minnu jekk ma jkunx konxju x'inhu għaddej fih, u dan huwa proprju l-irwol tal-għodu tad-Dipartiment tal-Ġeoxjenzi fl-Università ta' Malta. Id-Dipartiment tagħna għandu numru ta' observing stations madwar Malta kemm fuq l-art kif ukoll fil-baħar, nimmeġiraw il-klima bħal temperatura tal-arja, l-pressjoni, il-riħ, kif ukoll mbagħad it-temperatura tal-ilma, il-mewġ, il-kurrenti tal-baħar, u naraw dak kif qed jinbidlu kull 5 minuti jew kull 10 minuti. Dr. Edem Gawċi spjega kif dawn l-għodot jintużaw ukoll minn diversi awtoritajiet għal skopijiet differenti. Qal li waħda mill-iktar xejriet li spikkat fl-aħħar snin kienet il-bidla fit-temperatura ta' wiċċ il-baħar. Mid-dejta li ġbarna fl-aħħar snin nistgħu naraw li bejn Novembru u Frar ta' snin li għadda l-ilma mhux jiksaħ daqshekk. Ġifieri tqabbel it-temperaturi li osservajna ta' l-aħħar sena ma' 10 snin li għaddew, nistgħu naraw li fix-xitwa qed ikollna temperaturi ta' 2 degrees ogħla mill-medja. Dan it-tibdil fit-temperatura jista' jkollu riperkussjonijiet fuq il-ħlejjaq tal-baħar, u għalhekk l-investiment fl-għodot li jkejlu l-elementi fil-baħar huwa essenzjali. Bħal pereżempju naf li naqsu l-lampuki għax inbidlet il-passa pereżempju tal-lampuki jew it-tip ta' maltemp li qed jiġri l-maltempati li tikonna, il-qatat tal-bram and so on, daw l-ispeċi invażivi li deħlin. Daw biex inkunu nistgħu nwiġbhom irridu jkollna data li tkun miġbura fuq medda kbira ta' snin. L-iktar investiment riċenti huwa dak ta' baga ankrata f'post fiss li hija l-ewwel għodda tax-xorta tagħha f'Malta. Fejn di tkun ankrata il-barra mill-belt u tkun qed tkejjel diversi parametri fosthom tal-arja, ġifieri temperatura tal-arja, l-pressjoni, ir-riħ, tkejjel ukoll il-kurrenti u l-mewġ, kif ukoll għandha winch li jinżel sa 100 metru u da jkun kejjel it-temperatura tal-baħar, salinità, kemm hemm ossiġnu, l-assidità tal-baħar fil-livelli kollha tal-kolonna tal-ilma. Il-baga blu li ġiet ankrata bl-għajnuna tal-Forzi Armati ta' Malta trikjed investiment ta' 50,000 euro fis-sena biex tinżamm f'kondizzjoni tajba.